Merħba tfal, nilqakom għal rukna oħra tal-programm tagħna Għajdli Storja. Illum tfal għandi storja li ġejja mill-Ingilterra. Din l-istorja jisimha Ġurdien Jaqbes. Mela ħin l-istorja tfal, inħarsu u nisimgħu. Proset. Mela darba waħda kien hemm Ġurdien. Kien Ġurdien biżel ħafna. Kien jaħdem ħafna, imma xi kultant kien jieqaf u kien jissemma. Kien bħal donnu jisma' xi ħoss, xi għajta, xi għajjat, ma kienx jaqaf sew x'kien. Darba staqsa lill-ħabib tiegħu il-Ġurdien u qallu: ħares ħi, inti tisma' xi ħoss meta nkunu qegħdin naħdmu? Il-Ġurdien qallu: le, jien ma nisma' xejn. Ħares, kellimni wara għax għandi x'nagħmel. U il-Ġurdien ma qallu xejn iktar u reġa' beda jaħdem u jaħdem u jaħdem. Meta reġa' sema l-istess ħoss. Il-Ġurdien sab ħabib ieħor li kien Ġurdien bħalu u qallu: sieħbi, inti ġieli tisma' xi ħoss jew xi għajta jew għajjat laqas nafsew x'inhu, jew di xi ħaġa li qiegħda f'moħħi. It-tieni Ġurdien olla jnejh il-fuq. U wejja biex int ġej, ħallini ħankompli naħdem. Il-Ġurdien ma staqsa xejn lil ħadd iktar, imma ħa deċiżjoni. Rid imur jara minn fejn kien ġej dak il-ħoss, dik l-għajta, dak l-għajjat, għadna ma nafux sew x'kien. Mela l-Ġurdien beda miexi qalb il-ħaxix, minn qalb il-ħaxix twil. Meta sema lil xi ħadd jgħidlu: merħba. Il-Ġurdien inħasad, ħares u ra annimal kbir daqshekk, kien qisu qattus. U tassew li kien jiġbaħ qattus tafux, imma kellu ftit ukoll minn xi kelb. Kellu widnejh bil-pizzi qosra, għajnejh kbar, kien bil-mustaċċi, kellu xarek sabiħ bħal tal-qtates, imma kellu demb twil u oħxon irrigat. Il-Ġurdien għamel żewġ passi lura u dak l-annimal qallu: Aw, tibżax minni ta', leħim jien se nagħmillek xejn, inti waħdek qiegħed taw. U l-Ġurdien qallu li iva. Imma x'qiegħed tagħmel hawn? U l-Ġurdien fehmu fuq dak il-ħoss jew għajta li huwa kien jisma' iżda il-ġrieden l-oħra ma kinux jisimgħuha. Naf x'qiegħed tisma', qallu dak l-annimal. Int qed tisma' xmara. X'inhi din? Ara, ejja miegħi ħanurik u titgħallem x'inhi. Kien għadu naqra mbeżza il-Ġurdien u waqt li jimxew flimkien kellu qalbu qiegħda tħabbat sitta. Mela waslu fejn kien hemm ilma xmara sabiħa immens. Xi ġmilaw, għajjat il-Ġurdien. Din jgħidula xmara. Dak l-ilma jinżel b'saħħa qawwija minn hemm fuq għal fuq il-blata u nisfel. Dak li tisma' inti. Iva, tassew, dan nisma' jiena, ma kontx naf x'inhu. Ħsibtu għajjat, ma kontx naf x'inhu. Mela dak l-annimal qallu: ara, jiena saw nista' nasal miegħek, imma għandi ħabib li jista' jgħinek hu. Ħansejjaħlu. Żrinġ! U fuq werqa kbira ħadra
dak l-aħdar il-ġmil tiegħu kien hemm żrinċ. Il-ġurdien baqa' jħares lejh. Allura min inti? Jiena żrinċ. Int ġurdien. Int x'ġejt tagħmel hawn? U qallu l-istess storja li kien qal lil dak l-ewwel annimal li ntaqa' miegħu. Mela issa ara kemm tallimt. Intqajt mal-ewwel ħabib tiegħi u issa sar tiegħek ukoll. Rajt ix-xmara, qed tisma' il-ħoss tagħha din ix-xmara. Forsi qed ixxomm xi affarijiet illi qabel ma xammejt. Iva, veru, veru. Imma ara qabel titlaq qallu dan l-żrinċ li kien qiegħed fuq il-werqa. Tixtieq tara xi ħaġa oħra? Iva, iva nixtieq. Mela minn fejn int qiegħed? Ibda qbes kemm tiflaħ. U l-ġurdien sema minnu u beda jaqbes u jola u jinqata minn l-erba' saqaj kien qisu molla sakemm ħares lejn is-sema u jmissu mas-sema kien hemm qishom ponot. Qed nara xi ħaġa, hemm qishom ponot. Proset, proset! Għajjad dak l-żrinċ. Dawk il-ponot jgħidulhom muntanji. U l-ġurdien qal warajh muntanji. U mhux muntanji biss dawk muntanji sagri. Mela issa la inti rajt il-muntanji ukoll millum il-qudiem ma tibqax imsejjaħ ġurdien, iżda jibdew jgħidulek ġurdin jaqbes. Kemm feraħ il-ġurdien, sellem lil ħabib tiegħu u mar lura għand il-ġrieden l-oħrajn. Aw, ħuti u ħbieb, isimgħu, jiena mort nimxi ħanara dak il-ħoss li ngħidilkom is-soltu x'inhu. Imma ħadd ma kienet jagħti kasu minn widna dieħla u minn widna ħireġ. Kulħadd baqa' bieżel fuq ix-xogħol tiegħu. Kien iddispjaċut il-ġurdien? Le, laqqas biss ridu jkunu jafu li issa jissejjaħ ġurdin jaqbes. Mela bekk iddeċida li jerġa' jaqbad it-triq u jmur ħalli jitla ma' dawk il-muntanji. Dik il-ġmil ta' xena ma setax ineħħiha minn quddiem għajnejh. Beda dieħel fil-ħaxix twil, qabad l-istess modijiet illi jurih sieħbu ta' dembu oħxon, wasal fejn xmara reġa' u reġa' ra l-żrinċ u reġa' sellimlu. U waqt li kien se jaqbad it-triq lejn il-muntanji, beda jara xi ħaġa fl-ajru. Propjament kienu ajkli, imma hu ma kienx jaf li dawk kienu għasafar jissejħu ajkli u iva ħajtu kienet fil-periklu. Imma bħal donnu ħass li kien fil-periklu, beda jħares il-fuq u jibża. Bekk daħal qalb il-ħaxix, hekk jew bekk kien mexa mhux ħażin u staħba taħt siġra. U ħaseb u qal illi minn taħt is-siġra dawk l-oġġetti li kien hemm fis-sema ma kienu se jagħmlulu xejn. Raqat raqda twila. U meta qam u fetaħ għajnejh, jsib annimal kbir daqsix li kellu qarn, kellu xar, kellu demb twil.
Il-ġurdien ħares lejh u qallu merħba. Dak l-annimal ħares lejh u qallu merħba, imma mhux fit-tul għax qed immut. Qed tmut. Imma inti, min inti? X'inti? X'i sejħulek? Jiena barri salvaġġ, kont mimli saħħa, imma biex nibqa' ngħix għandi bżonn għajn ta' ġurdien. Il-ġurdien waqaf jaħseb u bejnu u bejn ruħu qal, issa ja ħasra annimal bħal dak kollu saħħa għaliex għandi nħallih imut. Resaq lejh u qallu barri salvaġġ, hu għajn minn tiegħi. Min ġo rasu ħarġet għajnejh u marret għand il-barri salvaġġ. Il-barri salvaġġ qam mill-art. Beda jħossu b'saħħtu. Ħares lejn il-ġurdien jaqbes u qallu, ġurdien taqbes, inti entni salvajt li ħajti u jien irrid ngħinek. Qed tarhom dawk l-oġġetti hemm fuq, dawk jgħidulhom ajkli, għasafar, u int qiegħed f'periklu kbir. L-ajkla tista' tinżel għalik u tieklok. Mela ħantellak jien fuq il-muntanja u x'hekk trid tagħmel inti? Iva, dik hija x-xewqa tiegħi li jiena nitla fuq muntanja sagra. Mela aqbad max-xar li għandi mażaqqi u minn hawn taħt l-ajkla ma tkunx tista' taqbdek. Hekk għamel il-ġurdien jaqbes li jissa b'għajn waħda, qabad sew ma dak ix-xar u dak il-barri salvaġġ beda tiela bih dik it-tela l-muntani. Iżda waqaf ħafna l-fuq imma qallu sawn nista' nwaslek, imma serraħ moħħok illi se ssib min jgħinek. Il-ġurdien telaq minn max-xar tiegħu u irringrazzjah. Hekk il-barri salvaġġ baqa' sejjer u il-ġurdien sab ruħu ma' ġenb annimal ieħor illi qatt ma kien ra qabel. Kien mifrux fl-art tal-mejjet. Il-ġurdien mar ħdejh, issa qisu ftit li xejn baqa' jibża. Merħba, dak l-annimal li kien mifrux fl-art ħolla naqra rasu. Merħba, mhux fit-tul għax qed immut. Qed tmut? Ja ħasra, annimal bħalek daqskemm inti sabiħ. Inti x'jgħidulek lilek? X'annimal int? Jien il-lupu. Lupu, ja ħasra kemm qed jiddispjaċini għalik. Għandi bżonn għajn ta' ġurdien biex nibqa' ħaj. Issa sewwa, il-ġurdien għajn waħda kellu, resaq ftit il-bot minn dak il-lupu u beda jaħseb u qal, u jaħasra annimal bħal dak il-lupu għaliex għandi nħallih imut. U f'qalbu ħass li kien sewwa li tieħ dik l-għajn waħda li kien baqalu. Mar ħdejh u qallu, lupu, għajn waħda għandi, ħuda, pup! Inqalat għajnejh u marret għand il-lupu. U il-lupu ħa saħħtu,
qam fuq sqajh u ħares lejh. Ġurdien jaqbes, inti qalbek tajba u li jentni ħafna. Ħanejnek jiena biex titla fil-quċċata tal-muntanja, il-muntanja sagra. Il-Ġurdien feraħ, kienu hemmhekk ġo qisha foresta kollha s-siġar bil-weraq nieżel, riħa ta' prinjoli taqsmek, riħa tfuħ. Ħadu u tellaw fil-qunċata ta' dik il-muntanja sagra. Imma issa, sieħbi, waqt li nirringrazzjak li inti salvajt li ħajti, se jkolli nħallik alla volja naf li hawnhekk qiegħed fil-periklu u bekk sellmu lil xulxin. Il-Ġurdien kien kuntent illi kien qiegħed fil-quċċata tal-muntanja. Għad bil-qiegħda u trekken baxxa rasu ma jara xejn. Iżda ħass bħal dell kbir fuq daru. U dak id-dell bħal donnu qabdu u imbuttaħ minn fuq il-muntanja biex itir. U beda jgħidlu, iftaħ għajnejk, iftaħ għajnejk. Il-Ġurdien jaqbes fetaħ għajnejh u beda jgħajjat, qed nara. Dak id-dell kien ta' Ajkla. U l-Ajkla qaltlu, ħalli r-riħ jieħdok fejn iritu. Ħalli r-riħ jieħdok fejn iritu. U bekk il-Ġurdien jaqbes ħalla r-riħ jieħdu fejn iritu. U beda jtir u jara kollox. Beda jara l-foresta, beda jara s-siġar tal-prinjoli. Ra l-ħabib tiegħu ta' dembu uħxun. Ra l-barri salvaġġ, ra l-żrinġ, reġa' ra xmara. Ra l-sħabu kollha dawk il-ġrieden. Sema min jgħajjat min naħa ta' isfel. Ħalmenu hekk ħaseb. Ġurdien jaqbes! Millum il-qudiem jisejħulek Ajkla! Imma tassew il-Ġurdien jaqbes sar Ajkla? Jew baqa' Ġurdien itir bħal Ajkla. Xi ġmiel ta' storja kienet dik tfal. Nispera ħafna li oġbitkom. Sa ma nerġgħu nintaqgħu, jiena nsellmilkom. Saħħiet tfal.